Il-kor żagħżugħ Malti bl-isem ta' Future Voices għadu kemm wasal lura minn Franza wara li ħasem f'waħda mill-aktar esperjenzi maġiċi possibbli fil-park famuż ta' Disneyland f'Pariġi. Il-grupp ħasem f'workshop u ta' spettaklu f'wieħed mit-teatri tal-park li jżuruh miljuni kbar kull sena fit-tmiem il-ġimgħa li għadda. Qabel ħallew pajjiżna One News iltaqa' magħhom fl-ajruport internazzjonali fejn staqsejnihom dwar din l-esperjenza unika li tħejjiet għalija ilhom għaddejjin. Fil-kummenti tagħhom qabel ħallew pajjiżna iż-żewġ għalliema tal-kor, Iona Dalli u Marija Bellija, kienu spjegawna minn fejn nibtet din l-opportunità għaż-żagħżagħ tagħhom li wkoll se sservihom għall-esperjenza. Batna audition lil Disneyland li huma aċċettaw, tkun esperjenza fejn it-tfal jitalmu u fuq kollox jitħarġu aktar fl-arti tal-kant, il-sfin u anka fuq id-drama.